Il-ġimgħa filgħodu ġew iffirmati żewġ ftehmijiet bejn il-Gvern u l-Fondazzjoni Richmond li permezz tagħhom il-Gvern ser ikun qed jagħti kważi €1,000,000 għal perjodu ta' 3 snin. Il-ftehim jinkludi skema ta' appoġġ ta' housing fil-waqt li ftehim ieħor huwa tmexxija ta' Villa Chelsea li huma lkoll immexxija mill-Fondazzjoni Richmond. Preżenti għal ftehim kien hemm Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela, il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon u rappreżentanti tal-Fondazzjoni Richmond fosthom il-Kap Eżekuttiv Stefania Dimexant. Fil-preżent il-Fondazzjoni Richmond tamministra 31 appartament illi fihom joqogħdu 67 persuna. Għal dan il-proġett ta' housing il-Gvern se jkun qed jalloka somma ta' €111,600 fil-waqt li aktar minn €800,000 ser jiġu allokati għal Villa Chelsea. F'din ir-residenza jingħata appoġġ psikoloġiku 24 siegħa kuljum. Fl-indirizz tagħha, Dr. Qabela tenniet is-sodisfazzjon tagħha bil-ħidma li ssir b'tan dedikazzjoni f'dan is-settur. Hija innotat ukoll ir-rieda qawwija biex tkompli ssir il-ħidma favur is-saħħa mentali. Bil-saħħa ta' dawn iż-żewġ ftehimiet, il-Gvern se jkun qed jagħti għajnuna finanzjarja biex il-Fondazzjoni Richmond tkompli tagħti s-servizz tagħha, servizz impeccabbli li rajna kemm huwa importanti s-servizz tagħha speċjalment fil-pandemija matul dawn l-aħħar sentejn. Il-Ministru Falzon tenna kif wara il-pandemija f'pajjiżna wieħed minn kull 3 għandu sfidi ta' saħħa mentali. F'messaġġ ta' kuraġġ huwa qal li dawk li jfittxu l-għajnuna mhuwiex sinjal ta' djufija. Fil-fatt, il-Gvern alloka mal-€20 miljun f'fondi għal għaqdiet mhux governattivi li jaħdmu fis-soċjal. Irridu naċċettaw li s-saħħa mentali hija issue u l-problemi solvihom mhux billi tgħid li ma jeżistux. Solvihom billi tiffaċċjhom u kommiti din li nibqgħu ngħinu fejn jidħol l-aspett ta' saħħa mentali f'pajjiżna. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Stefania Dimexant fil-waqt li ringrazzjat lill-Gvern l-ispalla li qed ikun tmexxija tal-Fondazzjoni hija semmit ukoll numru ta' stejjer ta' suċċess. Fil-fatt qalet li bosta jirreferu għall-għajnuna tal-Fondazzjoni u li għalhekk ma jkollhomx għalfejn jirrikorru għal kura fl-isptar. U dan aħna naħdmu biex ma jseħħx biex kull persuna ikollha id-dinjità u l-abilta biex tgħix il-potenzjal massimu tagħha fil-komunità.